Ġiet inaugurata lukanda ġdida ta' 3 stilel fil-qalba tal-Mekka ta' divertiment f'Paċiville. Il-lukanda Holiday Inn Express saret b'investiment ta' 15 miljun euro. Il-lukanda tinkorpora fiha 118 kamra u se titmexxa mill-grupp Eden Leisure bħala parti mill-grupp Intercontinental Hotel li jmexxu eluf ta' lukandi madwar id-dinja fosthom f'Malta. Fl-aħħar xhur il-lukanda kienet diġà fl-aħbarijiet minħabba d-diżinn tal-faċċata u l-gallerijiet koloriti. Id-direttur maniġerjali tal-lukanda, Kevin De Cesare, qal li d-diżinn tal-artist Andy Warhol bl-idejat tiegħu tal-kuluri ta' snin 60 imur maż-żona ta' Paċiville. Aħna il-faċċata l-għoda bil-rajnija ma l-ewwel bl-Ingliż we fell in love with it. Xejn differenti u hija tajba ħafna għall-erja ta' hekk. Is-Sur De Cesare qal li l-lukanda l-ġdida se toffri għażla kemm xejn irħas iżda b'servizz eċċezzjonali u qal li dan l-investiment sar fi sfond ta' suq turistiku li kull ma jmur dejjem qed jikber. Qal li f'dawn l-aħħar 4 snin in-negozju żdied brata kbira ħafna u t-tibdil kien pożittiv immens. L-aħħar 4 snin jiswaw ħafna aktar nies ta' business ġejjin Malta, ħafna nies ġejjin hawnhekk li huma high level li tagħmel differenza u raħna rajna nix li ħsibna li kienet naqra nieqsa u allura investejna f'30 luxury suite u għamilna l-Sky Beach. U sissa ir-riżultati huma promising ħafna. Fl-inaugurazzjoni tal-lukanda l-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-Gvern jilqa' tajjeb investiment bħal dan għaliex pajjiżna qiegħed fi żmien li jrid iżid l-akkomodazzjonijiet hekk kif ilħaqna l-limitu ta' kemm nistgħu nospitaw turisti bħalissa. Dan huwa frott iż-żieda qawwija ta' turisti li qed iżuru pajjiżna.